Il-programm arani jissa li sar parti mill-iskeda televiziva naturali tal-Maltin u l-Awċin se jirritorna fuq 1 is-sibt għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija. Bekk arani jissa se jkun qed jidħol fi 17 il-sena tiegħu u se jkompli jippremja s-suċċessi u jiċċelebra l-valuri tal-gżejjer Maltin. Ma' Joseph Ketkuti se jirritorna wkoll is-sorpriżi u l-emozzjonijiet li jagħmlu l-programm tant maħbub u popolari mal-udjenza tiegħu. Ketkuti sostni li l-programm huwa msejjes fuq l-umanità u l-valur tar-rispett lejn il-proxmu. Fil-fatt matul is-snin il-programm arani jissa kompla jikber u jissaħħaħ għax jerġa' jlaqqa' flimkien bosta qraba li jgħixu madwar l-erba' tirjieħ tad-dinja. Dinja taqsima li bosta telespettaturi kunu qed jistennew għax fija joħroġ biċ-ċar il-kuraġġ li jħadnu dawn in-nies. Joseph Ketkuti jimxi bi prinċipju wieħed, dak li kull bniedem jixraqlu l-aħjar u dan huwa rifless farani issa. Il-programm li għas 17 sena se jerġa' jkun ta' kumpanija fuq 1 se jkompli jagħti sostenn lil diversi familji u jiqpa' turija ta' mħabba lejn kulħadd.